Illum se naqra storja tal-kittieb Alex Mizzi. Meħuda mill-ktieb tan-novelli jismu Sbieħ il-ħadd. Alex Mizzi kiteb diġà ktieb ieħor ta' novelli u ħareġ ukoll romanz. L-istorja li għażilt illum jisimha Clint l-Spice Girls ta' Alex Mizzi. Xilu li konna 4 ġuventur bla ras minn ħaltarxin. Jiena, Jason il-Buġi, Clint l-Spice Girls u Joe il-Gandhi. Dejjem niġru fl-imkien. Daqqa Rainbows, daqqa l-gabbana ta' raħal ġdid u daqqa l-każin tan-nazzjonalisti taħdejn l-erwieħ fejn kellu l-bar Clifton ħabib tagħna ieħor. Konna mmorru hemm minħabba fih għax kien jagħti ħafna appetizers u għal xejn iżjed. Bejnietna. Ma nafx kif kien ħal bar tal-każin tal-PN, daqskemm kienu Labour dawk. Min qal li kienu daru u min qal li n-nies għal flus jagħmlu kollox. Imma naħseb li iktar it-tieni kien għax meta tela Alfred Sant li l-Clifton raħ jiġri ġo karozza ixejjer il-bandiera tal-Labour. U l-bar tal-każin ħadulu għax sabulu xi klawsola fil-kuntratt li qalulu li kien kiser. Imbagħad, skont ma kienu qalu, missieru kien mar ikellimlu l xi ħadd u kien daħal jaħdem security l-isptar. U aħna ma rsaqniex aktar lejn dak il-każin. Għamilna ħabta konna ninżlu l-pjazza ta' raħal ġdid u naqbdu karozza tal-linja li tkun sejra bir-Żebbuġa jew Marsaxlokk jew meta nitħajru immorru Witilajn naqbduha minn ħdej is-sorijiet ta' St. Joseph. Imbagħad l-erba' li aħna ġirja biex naraw insibux sit vojt kull wieħed u ninxteħtu ħdejn it-tieqa bimħatra biex naraw l-ewwel tfajla li titla' ħdejn min tpoġġi. L-aktar li kienu jabbu kienu il-Buġi u Clint. Jienu l-Gandhi ma tantx konna fortunati. Tal-Gandhi nifhimha għax kien niexe fewda, iswed tuta u ikraħ pesti. Imma jien ma jidhirlix li kont daqshekk ħażin. Tax kemm konna nlaqtu bottina u l-Gandhi mingħand iż-żewġ killers tagħna u aħna nieħdu ġo fina. Darba minnhom minn ħdejn St. Joseph telet soru xieħa li poġġiet ħdejja u tistgħu taħsbu x'għamluli. Tajba Richard, għal Richard Gere kienet jgħidu. Abba fl-aħħar fejn ħa toħodha l-lejla Rich? U jien bimsar nifsaqajja nistenna li s-soru ta' ħdejja sa fl-aħħar kienet se tinduna li kienu qed jgħidu għalina. Darba minnhom ma nafx kif mort ngħid il-lommi bdil-logħba. Dak għax lilek it-tfajliet jaraw gustus u ma jpoġġux ħdejk biex ma jagħmluhiex ovvja. Kienet ipprova tagħmilli l-kuraġġ ommi. Inti ipprova għoddejjem fuq quddiem għax it-tfajliet speċjalment jekk ikunu weħedhom ma jħobbux jidħlu l-ġewwa. U jien għal-darba fetti li nisma' minn ommi. Konna qed nistennew fuq l-istejġ ta' quddiem il-Knisja ta' raħal ġdid. Il-minutieri tad-deheb fuq il-wiċċ iswed tal-arloġġ tal-Knisja kienu jimmarkaw il-11 u nof se jdoqqu. Is-sajf kien dieħel ġmielu u x-xemx kienet ikkargat sew. L-ewwel karozza li ġiet kienet ta' Marsaxlokk. Nitilgħu! Nitilgħu! Min jitla l-aħħar iħallas! Tlajt wara Clint. Il-karozza kienet kważi battala u qatt fuq l-ewwel sit ħdejn l-istaffa. Clint kien qiegħed fuq is-sit ta' warajja, il-Buġi fuq is-sit tan-naħa l-oħra ta' Clint u l-Gandhi li tala l-aħħar u li kellu jħallas wara xeba kliem ħażin qatt warajhom. Komplew tilgħin in-nies. Ħdejn Clint poġġa raġel b'uniformi ta' messaġġier b'envelop kannella f'idu. Ħdejn il-Buġi poġġiet waħda għandha naqra żmien waqt li ħdejja baqa' vojt. Ħdejn il-Gandhi ma kien hemm ħadd lanqas. Ejja.
Minn hawn sa Marsaxlokk kollu tiegħi. Forsi fl-aħħar imiss darba lili u titla' xi waħda u rajt ħdejja. Rasi bdejt indawwara qisni arnuq. Kull darba li nqarbu lejn xi stage ħanara min kien hemm fuq u jistenna. Quddiem il-pelis tela ġuvni u baqa' dieħel fuq wara. Ħin minnhom ġie l-gandi ħdejja. X'ġej tagħmel? U ejja mhux xorta? Ħallik minn xorta. Ejja mur fejn kont għax illum lili jmiss nabbi. Clint minn warajja beda jiskossjali id-dar tas-sit u l-buġi beda jagħmel il-ħsejjes bħalqu. Issa tabbi xi xkora ramel imma fil-vanta missierek. Bqajna sejrin, ħaltarxien, tal-barrani, xejn. Il-karozza tal-linja baqgħet għaddejja dritt. Konna qed inqarbu lejn bir id-deb u ħassejt il-karozza tnaqqas. Inħares lejn l-istage li kull ma jmur beda joqrob lejna u qalbi għamlet tikk. Fuq l-istage stajt nara mara anzjana, ħoxna, xara abjad qotna miġbur toppu kollu bżiebes, libsa ħadra il-kulur mitfi u bil-kmiem qosra. Kella farda l-marbut ma' qadda u pardi rajn daqs dinja li b'wieħed minnhom bdiet tagħmel is-sinjal lix-xufier biex jieqaf. Avolja x-xufier kien tista' tgħid ġa waqaf għal kollox. Magħha kellha żewġ tixkejjer kbar bojot, qishom b'xi gadgets fihom u biex killa daqs dinja. B'saqajja mawġin resqet ċaqlembuta lejn l-istaffa. Għal Marsaxlokk din? Ejwa Mari, itla! X'titla? L-ewwel b'ħafna tqanżieħ telet fuq l-ewwel tarġet tal-istaffa u poġġiet il-bixkilla sa fejn tawa idejha. Imbagħad bdiet tipprova ttella l-ixkejjer. Imma l-ixkejjer ma bdewx jgħaddulha t-tnejn f'daqqa. Telqet waħda mill-ixkejjer fit-triq u tellet l-oħra. Imbagħad reġgħet niżlet bid-tbatija biex iġġib l-iskora li kienet ħalliet warajha. Is-sħana fil-karozza komplet tikkarga u kulħadd beda jiftaħ it-twieqi aktar, irewwaħ b'xi karta jew maktur u jgorr. Ejja ħammorru hi li minn fejn inqalat. Ressaq li waħda l-bixkilla jimpurta. Clint ressaq spallejh il-qudiem u ħares la ġemba lejn il-buġi. Naħseb sewwa qal Richard li ħajabillhom. U hekk kien, għax ix-xieħa ħarġet il-flus mill-but tal-fardal, ħalset lix-xufier, dak tal-biljett u mingħajr ma ta' ċans tpoġġi beda jsuq. Bl-iskoss li ħadet il-karozza, ix-xieħa kienet se taqa' u għalhekk kienet pronta ntelqet kemm kellha saħħa għal fuq is-sit fejn kien hemm jien, qabel ma tispiċċa tmur għal wiċċa b'kollox. Lili kienet għodda fġitni maħġieġa, imma hi l-ikbar ħsieb. Raddet is-salib u ntefet hemm qisu s-sit kollu tagħha. Tistgħu taħsbu sħabi xor samlu bija. Rajtux waħda bar Richard. Min jistenna jitenna. Dik ma ġibekx fl-inkwiet Rich. Sewwa kien jgħid li jħobbhom kbar. Dik blote kolon tinħaselta. Daħ u ċaċrar bija triq kollu u jien hemm naqla ġofija u ma nista' ngħid xejn. Kultant nitbissem waħda ta' parsi qed naħodha ċajta, imma minn ġewwa kont maħruq waħda tajba. Imma dak kien għadu mhu xejn. X'ħin il-karozza waqfet fil-venda ta' Marsaxlokk, kulħadd qam biex jinżel, imma x-xieħa ta' ma' ġenbi ma ċċaqalqitx. Fl-aħħar x'ħin niżel kulħadd qamet bil-mod. Jien kelli nistenna għax ma ħallitlix minn fejn għaddi. Inxteħtet quddiem l-istaffa u bdiet tiġbor ħwejjiġha. U jien wieqaf warajha. B'fit waħda qabdet waħda mill-ixkejjer bojot li kellha u bl-oħra refet it-tieni waħda. Kien baqa' l-bixkilla li issa stajt nara li kien fiha xi ftit boros kappar.
żewġ vażetti basal tal-pikles u xi naqra merqtux jew x'inhu. Ħin minnhom dix-xieħa iddur fuqi. Meta millix pjaċir għal ir-rewħ minn għandek mejjed tajni naqa'? M'hemmx tagħmel. Tini xkora. Le, aqbad il-bixkille. Minn hawn jew minn hemm irnexxiela tinżel bixkora fit u oħra fl-oħra u jien ninżel warajha bil-bixkilla. Tistgħu taħsbu x'kien inżilt minn fuq l-istaffa x'sibt jilqani? Tliet sħabi daru nofs ċirku jistennewni nieżel u x'kien tfaċċajt bdew iċabxbu kemm jifilħu, jgħidu, jitqu u jgħadduni biż-żmien. Ma nafx kien jonqoshom jgħiduli. Aqtaw naqra iskom boloħ. Ma kienitx kelma. Ix-xieħa baqgħet friska bħal ħassa qisu mu qed jiġri xejn. Waqfet u daret nofsa lejja tistennini inti għal bixkilla. Itleq alert, ħej, issa nirranġa. Imma minkejja l-imġiba ta' sħabi dakinhar u ma nafx kif, fettilli irrid nagħmilha tas-Samaritan it-tajjeb. Erħila nanħa wassalilek jien. Int il-bot toqgħod. Le mhux bet, hawnhekk ħdej il-gażin. Il-bambini kemm jafulek mele. Min inserta x-xatt ta' Marsaxlok dakinhar seta' jara purċissjoni mhux tas-soltu. Xieħat għandel żewġ kejjer bojot fuq quddiem, ġuvni bixkilla daqsix warajha u warajh tliet ġuventur oħra jiddieħku, jiċċaċraw u jgħaddu żmien. Ħin minnhom sħabi qasmu t-triq, imma baqgħu isegwuni miexi wara x-xieħa. Iż-żuffjett ma qata' xejn. Ftit wara ix-xieħa dawret biċċa lejja. Wasalna tu, qaltli waqt li jolliet kemm mida l-leminija, mobbija kif kienet b'waħda mill-ixkejjel li kienet qed iżżomm biex turini li ma kien il-bieb. Bil-qiegħda fuq il-bankina kien hemm tfajla il-ġmiel tagħha, xara iswed twil u għajnejha kbar suwed, liebsa jeans u topp u li xħin ratna ġejjin għamet bil-wieqfa u resqet lejn il-bieb tax-xieħa. X'inti tagħmel barra diskuna? Qed nistennik nan, ħammur għax-xogħol. ċemplet ummi u qaltlek ħed tkun hawn għal xi l-5. Mur binti mela, kun imbirke. Tlaqt. X'kien ratni nħares lejha, it-tfajla tatni nofs bis-sima u baqgħet sejra. Idħol ibni, idħol, ħanamillek xi ħuġa friske. Le nan, ma rrid xejn. Ħammur, asħabi qed jistennewni. Ħo burża koppur, mela. Le taqla xejn, ħammur. Ejsa ħo, għal ruħ il-mejtin kullu li għandek ibni. Samt it-triq għal ħdejn sħabi. Stennejt li se jerġgħu jibdew jaqbdu miegħi. Imma donnhom li moħħhom kien qaleb għal fuq xi ħaġa oħra. Dik it-tifla min kienet? Men? X'tifla dik ras? Naħseb ix-xieħa tiġi nannita. X'jisimha? U jien naf. Allura ma staqsejtix balalu, tifla bħal dik? Għax x'ħin kont se nsaqsiha, telqet. Ara vera bla dem ta' biex ħallejta titlaq hekk. Għan fuq marret, kompla Clint. Għan, f'ħanut naqra l-fuq, għax rajnija. Tlaqna l-waraja. Tlaqna. Il-Mermaid's Cave kien jidher bar antik ħafna, b'kamra quddiem u oħra fuq wara. U li issa kienu daw ruħ fi speċi ta' restorant. Barra kellu 4 mwejjed tal-metall misbuajn ħomor li madwarhom kien hemm xi turisti jixorbu l-lager u jieklu xi ħobża biż-żejt jew xi plattina chips. Nidħlu ġewwa jew noqogħdu barra? Ejja noqogħdu barra. Intom żgur li rajtu għadieħla hawn? Għax ma tidirx ta? Staqsejt jiena u nħares għal ġol ħanut minn barra. Ejja, daħlet żgur, qal Clint. L-oħrajn qablu miegħu.
Poġġejna bil-qiegħda u wara ftit ħareġ ġuvni wiċċu kollu ponot b'karta u bajro fidu biex joħdilna l-ordni. Erba' lager sieħbi. Wara ftit inħoss lil Gandhi itini bis-sieq minn taħt il-mejda. Aqtaħħa Gand, x'inhu jtik? Mara fejna. Kienet ħarġet tnewwel żewġ platti b'xi ikel lil xi nies. Żewġ imwejjed il-bogħod minnha. Għajtilha, qalli Clint. Għax ngħidilha. Naħseb hi li tnewwel l-ikel. Kienet fuq ġewwa mela. Għalhekk ma kienx tidher. Tridx ta' parsi nordnaw xi ħaġa x'nieklu ħanġibu għalaw, qalli l-Buġi. U xorta, x'ħanġibu? 4 ħobż biż-żejt? Min se jħallas? Mhux naqsmu is-soltu qalli Clint. Issa nħallas jien u mbattuhom li. X'kien ġiet bil-ħobs? Clint staqsija x'kien jisimha. Abigail. Għale? Għax dak irid ikun jaf. Għallila waqt li ponta sabaw il-werrej lejja. Għataħħa Spice. Dbismet bla mawriet jekk kien iċċarfitni. Kemm? Hi, staqsa Clint. Issa ħalsi wara. Ma kontx naf x'ħobża kienet li kont qed niekol għax moħħi kien il-ħin kollu fuq Abigail. Imma kif il-sini ma jtinix? Qisu jeħilli meta niġi jassi u no. Kelli ċans bħal dak biex naqbad magħha jħasra naqbdilha fuq nannita. Imma kif minix kapaċi jien? Ma n-nisa ma tix toqgħod lura, qalli Clint. Il-Buġi qabel miegħu u Gandhi beda jagħti b'rasu biex juru li kien qed jaqbel ukoll. Lin-nisa trid turihom li int raġel u mhux li qisek qed tibża minnhom. All right, Spice, qisek xi wieħed tifhem. Għax kien qabad itellaħħom li. Wara ftit li konna l-istejna, għadda l-ġuvni tal-ponot minn ħdejna u waqaf biex jiġbor il-fliexken u t-tazzi vojta li kellna qudiemna. Clint qam bil-wieqfa. Tlaqt inħallas jien, stennewni hawn. Aħna bqajna bil-qiegħda nistennew. Imma Clint ma kienx hemm li jerġa' jitfaċċa. Fl-aħħar, wara xi 10 minuti, narawh ġej bid-bissima daqsiex fuq wiċċu. Kemm Spice? U issa tuhom li lil dik insejja Rich. Dik min? Dik min? Aħna min ġejna hawn, mhux għal Abigail. Wala? Għax għarusa. Qalbi għamlet tikk. U fejn taf int? Għax naf. Bqajt inħares lejh bħal wieħed mhux qed jemmen. Qed ngħidlek jien, kompla jinsisti. U ejja Spice, mhux qed nemnek ta' lil min għarusa. Ara l-ieħor, issa billi ngħidlek il-ċikku jew il-Peppu mhux xorta għalik? Forsi nkun nafu. U minn daqshekk tafu żgur. Mela minnu? Clint jismu. Bqajt inħares lejh. Clint jgħidulu l-Spice Girls. Mhux int qatt tiċċassa. Saqsejta biex toħroġ miegħi? U qalt li iwa. Qalli bid-daħqa kollu ferħan. In bis-serjetà qed tgħid. Mela, dak il-ħin ħassejt fawra tiela l rasi. Waqaf tal-sekonda jew tnejn. Imbagħad kull ma beda jiġini f'ħalqi qedtulu. Ara vera ġagbin int ta' ma kontx nistennija minnek Spice. Ara vera m'intix raġel int. Ara li ma tafniex iżjed ja. U qlajtlu l-litanija ma tispiċċa qatt. Mhux int isek mejjed għax ma saqsejtix int. Reġa' qalli biex ikompli jifqani. Għax ma tajtniex ċans. U dak il-ħin tant kont maħruq li qbatt il-kappar li tatni x-xieħa u għaddabtulu. Clint qabżitlu u kien ġej għalija, imma żammewh il-Buġi u l-Gandhi. Jieqbad it-triq u tlaqt lem f'dadija. Il-maħt il-karozza tal-linja se taqbad ħirġa bil-mod mill-venda u ġrejt kemm flaħt biex nilħaqha. Wara dakinhar għamilt kważi l-isbaħ ġimgħa imsakkar ġewwa, nisma' d-diski u nilab il-video games. Ma rridx naf bħadd. Ommi riedet bil-fors tkun taf x'kelli.
imma bqajt ma ttilix. Malajr ħadtu l-parir tagħha biex noqgħod quddiem fuq tal-linja. Imbagħad darba minnhom ċempilli l-Gandhi. U int ħatibqa' hemm ġew jew? Telgħin sal-vibes illejla ġej? Ħajwassalna missier il-Buġi, imbagħad lura nsibu l xi ħadd li jkun ġejlaw u ninżlu miegħu. Fejn ikun hemm dak il-purċinell ma nersaqx jien. Kien jaf li l-Abigail kont iffansjajta, ma missux għamilli hekk. Għall-Spice Girls qed tgħid bħalissa mhux qed joħroġ magħna dak ta' għax qed joħroġ magħha. U dak kemm qed taħseb li se jdum magħha. Dak ma tafx kif inhu, ma jsaddat ma' ħadd. Imbagħad bla jitlaqa' oħroġ magħha kemm trid. Ara l-ieħor mela l-affarijiet hekk int. Mela jien ħanoqgħod qis niblaħ nistenna biex niġbor dak li jarmi ħadd ieħor. U ħallina Gandhi. Insomma, inti taf. Allura x'ħad tagħmel ġej? Issa nara. U ejja kemm se ġibha bi kbira, aqbad u ejja, nieħdu pjaċir. Ħanajlek x'ħan nagħmlu. Jiena ħanitla' magħkom, però ħanajlek minn issa jekk xi darba jerġa' jibda joħroġ magħkom l-Spice Girls, lili nsewni. Ħanafżakom minn issa. Imma fil-fatt ma kellix għalfejn inkwieta għax kontra kull mistenni Clint ma' Abigail kien saddat u saddat sew. Ġieli rajthom fuq l-istage jew jieħdu xi drink mal-gabbana, il-pjazza, imma jien kont indawwar wiċċi u nibqa' sejjer. Għalija Clint kien spiċċa darba l dejjem. Xi sentej jew tlieta wara xi ħadd kien qalli il-Buġi għandu jkun li Clint u Abigail kien se jkollhom tarbija. Ngħid issew, dak il-ħin ħassejt ninnejr xi ftit, imma ma kontx għadni nagħti każ daqs qabel. Imbagħad ftit wara żewġu. Invit ma kontx irċevejt, mhux għax kont qed nistenna li ħanirċievi taf, imma li kieku rċevejt kont inqatta' u fel f'biċċa u lantihom rigal u lanqas immur għat-tieġ. U naturalment mhux minħabba fiha. Dal-memorji kollha reġgħu ġewni meta dan l-aħħar kont qed inqalleb kexxun li għandi bir-ritratti. U ġie f'idejja ritratt tal-erba' li konna. Jiena, il-Buġi, l-Spice Girls u l-Gandhi. Qegħdin nippużaw ħdej it-torri ta' Wied iż-Żurrieq. Ma nafx min kien ħadulna r-ritratt. Dbissima feġġet fuq wiċċi. Kien żmien sabiħ u li ma jerġax jiġi hekk għedt qisu l-bieraħ avolja ddew kważi 20 sena. Lill-oħrajn ili ħafna ma narhom. Il-Gandhi sa fejn naf jien kien baqa' ġuvni. Il-Buġi separat. Jien miżżewweġ b'żewġ titfal u Clint l-Spice Girls kien Romol. Romol xi 5 snin ilu. Kienet ħallietu bi 3 titfal għadhom żgħar. Kos